Madwar 30 ruħ f'Malta jbatu mit-talassemija, marda rari u ġenetika li twassal biex persuna jkollha nuqqas ta' ċelluli ħomor tad-demm u li tista' tkun evitata jekk koppja tagħmel it-testijiet meħtieġa qabel ikollha t-tfal. Fix-xahar li matulu jitqajjem aktar għarfien dwar il-mard rari, tkellimna mal-konsulent tat-talassemija l-Professur Christian Scerri fuq mil-laboratorji fl-Università ta' Malta fejn jiġi ttestjat id-demm għal din il-marda. Tal-talassemija hija kondizzjoni tad-demm aħmar. Hija kondizzjoni ġenetika, ereditarja, ġifieri il-pazjent jitwieled biha. Meta jitwieled biha għax ikollu ġenituri jkunu carriers tagħha, carriers ikunu healthy carriers. U li tiġri huwa li jkollok nuqqas ta' demm aħmar, ta' ċelluli aħmar, bażikament hija anemija. It-tfal kollha li jitwildu f'pajjiżna jiġu ttestjati għal din il-marda. Jiġu testjati wkoll nisa tqal biex ikunu jafu jekk humiex carriers. Il-kura prinċipali għal min għandu t-talassemija tingħata bit-trasfużjonijiet tad-demm. Hemm transfusions dawn jkollhom bżonn bejn wieħed u ieħor skont ovvjament l-età. Imma kien nitkellmu l-adulti għaxan hija treatment li tieħdu għal omrok kollu. L-adulti ħafna drabi jieħdu bejn 3 u 4 boros kull 4-5 ġimgħat. Iżda din il-kura iġġib magħha ċertu riperkussjonijiet. Waħda mill-side effects tad-demm huwa li jintlew bil-ħadid. Il-ħadid jibda tjiela u l-ħadid jagħmel ħsara. Jagħmel ħsara f'ħafna organi, il-qalb, il-frixja, il-hormones, jagħmel ħafna postijiet. U dak irridu nneħħuh. Biex inneħħuh għandna mediċina li tingħata bil-ħal illum fl-antik kienu fil-bidu kienu bħala injection ta' 8 sigħat, illum qed tingħata bħala pinnola. U dan il-ħadid jonqos. Il-Professur Scerri appella l-aktar donazzjonijiet tad-demm u biex l-adulti ċekkjaw lilhom infushom u jagħmlu t-testijiet meħtieġa. Ħafna nies għandhom jaħsbu li hawn numru ta' mard rari f'Malta, hawn xi 4-5 mill-inqas li huwa komuni, u tajjeb jaħsbu qabel ma jiżżewġu qabel ma jkollhom it-tfal, ħaniftehmu iktar, jaraw li ma jkollhomx dan ir-riskju. Għax jekk ikun hemm riskju tat-tarbija li jkollok li tkun marida waħda minn dawn, wieħed illum jista' jagħmel ċerti affarijiet. Il-Professur Scerri tena wkoll l-importanza tar-riċerka fuq mard bħalma hija dik tat-talassemija u ringrazzja lil dawk kollha li jgħinu finanzjarjament biex ir-riċerka tkun tista' ssir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.